Il-kontijiet tad-dawl li ħallsu l-Maltin u l-Awċin għadhom fost l-orħos li jeżistu fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea iżda jagħtu l-aqwa purchasing power lill-konsumaturi kif joħroġ minn ċifri tal-Eurostat. Skont l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, Malta kellha it-tieni l-orħos prezzijiet tal-elettriku għall-familji wara l-Ungerija fit-tieni nofs tas-sena l-oħra brata madwar 12.82 ċenteżmu għal kull 100 kilowatt hour. Minkejja dan meta l-prezzijiet itqabblu mal-livell ta' dħul taċ-ċittadini riżulta li l-kontijiet f'pajjiżna joffru l-aqwa purchasing power mis-27 stat membru Ewropew. Il-medji tal-Unjoni Ewropea għall-istess perjodu kienet ta' 28 euro u 96 ċenteżmu għal kull 100 kilowatt hour, jiġifieri aktar mid-doppju dak li ħallsu l-familji Maltin. Mill-istess ċifri joħroġ l-Irlandiżi, il-Ġermaniżi u l-Belġjani qed iġorru l-ogħla prezzijiet li jvarjaw bejn l-40 euro u 42 ċenteżmu u l-34 euro u 99 ċenteżmu jew ma 3 darbit iżjed minn Malta. Dan jikkonferma li kontra dak li ddikjara l-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu l-għaqal tal-politika tal-Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela kienet strumentali biex żammet l-istabilità fil-ħajja tal-familji u n-negozji lokali minkejja kull sfida u kriżi barra minn xtutna.